Is-Segretarju Parlamentari Malcolm Paula Ġus Galea jaqbel illi ssir inkjesta indipendenti brabta mal-omiċidju ta' Nicolette Gershi. Dan kif ġimgħa wara l-appelli tal-familja ta' Gershi sabiex il-Gvern jaħtar inkjesta indipendenti bħalma seħħ fil-każ tal-qtil ta' Bernice Kassar lura fl-2022, inkjesta illi sabet li l-Istat falla lil din il-mara, il-Gvern tal-Roberta Bela għadu ma semax mill-appelli. Sissa brabta mal-omiċidju ta' Nicolette Gershi hemm biss investigazzjoni mill-Bord tal-Pulizija u mhux investigazzjoni u inkjesta indipendenti kif mitluba mill-familja, kif insista kemm il-darba wkoll il-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi dwar inkjesta indipendenti serja, id-deputat Laburista Ġus Galea insista li huwa jaqbel li din issir sabiex toħroġ il-verità kollha. Il-pożizzjoni tiegħek hija favur li ssir inkjesta indipendenti kif suppost? Ara, il-pożizzjoni tiegħi personali dejjem li ssir inkjesta kif suppost. Jiena nemmen u għandi fiduċja fil-istituzzjonijiet tagħna li ovvjament sintendi jekk se ssir inkjesta ħassir kif suppost, alla ħarx jekk ħassir inkjesta ma ssirx kif suppost. Jiġifieri fil-mertu ta' inkjesta partikolari jiena dejjem nemmen li għandha ssir inkjesta ħalli tkunu nafu eżattament il-fatti x'jiġraw. Intant, mistoqsi dwar min se jkun qed jerfa' responsabilità politika brabta ma' dawn l-iskandli kollha li qed ifeġġu mill-istess Ministeru u ħareġ u għal sieħbu l-Ministru Byron Camilleri u sqar li dawn huma sfidi li minn perjodu għal ieħor iqumu.